Is-safar m'għandux għalfejn jiswa fortuna u żgur li m'għandekx għalfejn tirbaħ il-lotterija biex tivvjaġġa, mhux jekk taf tisfrutta l-internet. Dawn huma ftit pariri pruvati u testjati biex għajnuk tippjana vaganzi fuq budget. Ivvjaġġa barra mill-istaġun. Evita vjaġġi matul il-vaganzi tal-iskola. Dan huwa żmien meta l-industrija tal-ivvjaġġar tul il-prezzijiet biex tieħu vantaġġ mill-familji li jistgħu jivvjaġġjaw biss matul dawk il-ġimgħat. Għamel riċerka dwar l-aħjar żmien biex iżur id-destinazzjoni maħsuba tiegħek u mbagħad ivvjaġġa eżatt qabel jew wara dawn id-dati. Dan jissejjaħ l-istaġun tal-ispalla. Uża l-internet u fittex mill-kwiet ta' darek l-aħjar offerti u prezzijiet qabel ma tixtri l-biljett jew l-akkomodazzjoni. Meta tibbukja t-titjiriet tiegħek online, kun żgur li tkun incognito. Il-websites jużaw il-cookies biex jittraċċaw kemm int les li tħallas fuq prezzijiet li int infaqt qabel. Jekk tmur incognito, int tkun tista' ssib l-offerti riċenti. Barra minn hekk, l-ispejjeż ta' titjiriet ivarjaw minn jum għal jum. Tista' tonfoq ħafna inqas jekk tibbukja t-titjira online, l-akkomodazzjoni u l-karozza mikrija f'daqqa milli kieku tixtri dawn separatament minn fornaturi differenti. Jekk tħobb tiekol tajjeb meta tivvjaġġa, hemm numru ta' modi kif tista' tiffranka l-ispejjeż fuq l-ikliet. Lukanda jew hostel li tipprovdi breakfast hija mod sempliċi biex tiffranka l-flus fuq l-ikel. L-aħjar mod biex probabbli ssib post tal-ikel tajjeb irħis huwa li ssaqsi n-nies tal-post u titlobhom fejn għandek tmur. Tagħmel tajjeb ukoll jekk tfittex fuq siti tal-ivvjaġġar u tara r-rakkomandazzjonijiet ta' persuni oħra li marru fil-pajjiżi li se żżur. Ibbukkja t-titjiriet bil-quddiem il-linji tal-ajru li jirrilaxxaw is-siġġijiet tat-titjira tagħhom sas-sena bil-quddiem u l-prezzijiet jolgħu aktar meta toqrob id-data tat-tluq tiegħek, speċjalment fl-aħħar xahar. Tkun intelligenti dwar kif ittir. Għażel li tivvjaġġa fil-ġurnata ta' tlieta. Il-prezzijiet tal-ivvjaġġar f'nofs il-ġimgħa huma aktar baxxi billi l-premium jiġi miżjud ma' titjiriet ta' tmiem il-ġimgħa u tifranka l-kwiet tal-check-in fl-airport u s-sigurtà. Uża l-economy class. M'hemmx bżonn li titjieb. Ma jimpurtax kemm tidher sabiħa l-business class. Il-flus li tifranka fuq biljetti irħas jistgħu jintefqu fuq akkomodazzjoni jew ikel meta tasal. Linji tal-ajru low cost ikollhom prezzijiet tajbin għal titrijiet osra u regolarment ikollhom offerti irħas. Jekk qed tippjana vjaġġ ta' tmiem il-ġimgħa, ippakja bil-għaqal ħalli tkun tista' tuża biss bagali tal-idejn b'hekk tifranka ftit flus fuq il-bagali tal-istiva. Huwa importanti ħafna li taħseb dwar il-budget tiegħek qabel tagħżel id-destinazzjoni tiegħek. Minflok ma tiddeċidi l-ewwel fejn tixtieq tmur, ara s'tista' taffordja. Jekk l-aħħar ħaġa li tħares liha hi l-budget, tkunx sorpriż li ssib li nfaqt ħafna jekk il-budget tagħmlu t-tielet priorità. Tkunx sorpriż li l-vjaġġ ġie ogħla ħafna iżjed milli tkun xtaqt tonfoq. Uża il-ġemma calculator tal-ivvjaġġar biex jgħinek tippjana u tibbaża l-budget għall-btala tal-familja li jmiss.